Sinjuri, inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum se niddiskuti stejjer interessanti brabta mas saħħa mentali, m'għandi stejjer interessanti immens u se nibda minnu fih għaliex għandi żewġ residenti tal-Fondazzjoni Richmond, għandi lil Lajona Sejlar li għad għandha 25 sena, grazzi l il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, il-Daniela Kalleja Bitaru, nixtieq ngħidlek proset tal-onuri li rbaħt fjum il-mara mill-organizzazzjoni li saret mara tal-Mart il-Prim Ministru Lidja Bela, jixraqlek sew minħabba l-ħidma tiegħek fis-saħħa mentali. Tony Abdilla ġieli rajnih f'kuxjenza wkoll resident tal-Fondazzjoni Richmond li għata ħafna kuraġġ il dawk kollha li ibatu minn sfidi ta' saħħa mentali. Ħanibda b'Ajona. Ajona, għad għandek biss 25 sena. Però hija inti tfajla mimlija talenti, issa nsiru nafu aktar fuqek, però l-istorja tiegħek x'inhi naf li inti għadek żgħira ħafna, ilek 3 snin u xek mal-Fondazzjoni Richmond, mimlija talent, mort l-emkas, però batejt ħafna. Tispjegali ftit l-ewwel dbatija dak li tiftakar f'ħajtek. So, meta kont qed nikber, aħna konna l-unika familja fil-town tagħna li konna nkellmu bl-Ingliż. So, ma kontx nikkomunika sew ma tfal l-oħrajn għax kienu kollu jkellmu bil-Malti. Ma kien hemm raġuni wkoll. Għax inti minħabba li ġejtu mill-Awstralja u xek. Ommi u missieri jitkellmu l-Ingliż id-dar, so jiena drajt li nkellem l-Ingliż. So, ħabba dal-fatt kont niġi eskludid ħafna mill-affarijiet ma' tfal. Kien hemm punt fej it-tfal kienu joffenduni b'ċertu kliem li ma tistennix minn it-tfal. Inburant teacher u nirrepeti dal-kelma ngħidlu, skużani, ser, tista' tgħidli da x'ifisser? Joħodni quddiem grupp ta' teachers oħra, nirrepeti l-kelma, jitqu bija u jgħiduli ma xejn. So wara l-iskola niftakar kelli mmur fuq ommi, ma x'tfisser dil-kelma? U kien hemm storja kbira fuq dik. Dak kienet l-ewwel waħda, mbagħad waqt li kont nikber more or less l-istess baqa' bullying il-ħin kollu, kont nmur għand it-terapista, as in il-guidance counselors kif jgħiduhom l-iskola, mindu meta kont fil-primarja. So, rajt il-proċess sħiħa u onestament wara ċertu ammont ta' ħin rajtu qisu naqra żejjed għax ma kontx qed nara x'għandi differenta minn l-oħrajn. Iwa kont ninduna li forsi ħassejt l-emozzjonijiet iktar mill-tfal l-oħrajn għax kienu jgħidu li l-ħin kollu għandek bżonn ġilda jibsa u m'għandekx, so kelli nipprova nigwieda u nara kif ħanamel biex niġbed dik il-ġilda jibsa. Però din hija storja xokkanti ħafna, ġifieri inti kont tmur l-iskola, il-mamma u l-papà minn għalihom qed jibgħatu t-tifla biex titgħallem u kont qed tmur ġo post biex tissawwat letteralment bi kliem vera disgustanti. Nixtieq reġi għattella li trattita meta kont għadek tifla żgħira, isek pupa, tfajla sabiħa, tfajla ħelwa u kemm tħossok kemm dak iż-żmien kont tweġġa. Ħafna. Kont immur id-dar nikbi il-ħin kollu, ma kontx irid imur l-iskola, rajt aħla ta' ħin, rajt li daw għandhom klikka sħiħa ta' ħbieb u jikkomunikaw ma' xulxin u jiena l-unika tifla fil-playground nistaħbaħ taħt it-toys tat-toddlers biex noqgħod nikbi waqt il-break. U t-teachers ġi saħarsu lejk jisek ħelela ta' ħin. So dik kien tweġġa' ħafna. Onka sekondarja naqset naqra wara li għax niftakar l-ewwel ġurnata tal-sekondarja konnet nistennew il-bus stop sakemm jiġi tal-linja biex jiġborna u t-tfal bdew joqbżbu fuqi. Mort id-dar laqas irkibtu tal-linja, mort id-dar tommi bl-uniformi mimli bżieq, ħaditni għand is-surmas tal-iskola tgħidlu daw x'affarijiet huma. U bażiċiment li ħin kollu l-istess ħaġa, just brush it off, u mhuma tfal, mhuma xejn, u issa ma jfissru xejn, għadhom żgħar affarijiet ta' tfal daw. So il-ħin kollu qisu tgħidilhom isma' daw l-affarijiet li mhumiex suppost jiġru u affarijiet li jaffettwawni ħafna, imma jgħidlek u le mhux xejn. U inti spiċċajt batejt tant illi sofrejt u għadek issofri minn sfidi
ta' saħħa mentali waqt li wkoll kellek tmur Mount Carmel ukoll. Mela, kont bdejt naqta, like as in self-harm, meta kont 17 u meta saret ta' fommi u missieri ħaduni għal Mater Dei u minn Mater Dei batuni Mount Carmel. Issa jiena kont fil-Young Persons Unit għax sa 18 tispiċċa fil-YPU. Kont ħriġt qar mill-li tħalt, mill-li fil-YPU. Meta kont ħalt ma kontx inkisser il-razors u affarijiet hekk, so kien vera superficial. Meta ħraġt kont inkisser kull ma nsib, għax tant kien. X'kont tħoss Ajona biex nifhmu ftit l-uġieħ li Ajona kienet tissofri? Dik it-tip li like m'għandi kontroll fuq l-ebda ħaġa, kull ħaġa li qed nagħmel jiena qed ibatu n-nies imħabba fija. Għax jiena tifla tan-nofs għandi aħwa tiegħi u kont inħoss il-ħin kollu li like qed niġbed l-attenzjoni fuqi minn flokhom u missieri jkollhom l-attenzjoni fuq oħti u hija. So qed nisraq l-attenzjoni fuq in-nies l-oħrajn, qed nġebbed xeba trabil. Għax anke meta kont qed nikber, it-teacher stess jgħidulek u li qed tkun manipulattiva, qed taħli l-ħin, da l-attenzjoni int. Qatt ma taw każ kemm verament inti kont qiegħda vittma ta' dal-bullying vera kiefer li kisrek li mbagħad kull braħ kont ngħidlek kemm inti bravax bdejt tispjegali li taf il-kundizzjoni wkoll li inti ssofri minnha wkoll u x'hekk li hija il-borderline personality disorder. Li taf eżatt x'inhi u ftit ħin biex nispjegaw fi kliem sempliċi daqqat li tkun hemm fuq u daqqat tkun hemm isfel f'salt u x'hekk tfisser din. Ġurnata nista' nitlaw ninżel ma nafx kemm id-darba like mingħajr warning ta' xejn l-ebda triggers jew hekk just daqqa waħda l-iktar persuna importanti għalija fid-dinja u mbagħad l-iktar persuna li nubodok. U like tmur għand tobba l-bidu jgħidulek u le just tkun extreme, inti mara tkun extreme u le insa. Dak kien hemm tabib stess kien meta mort għandu like għax ġelitni ommi u kont fid-depression ħażina. Għalli u le m'għandek xejn mur pejjeb, mur jixrob tkun okay. Oh, proset. Ux. Ħafna. Ħanejdlek, jiena nixtieq nfaħrek għaliex jiena naf li inti gradwata b'advanced diploma mill-MCAST, bravissima fl-arti, però ħanuru dan il-klip biex in-nies jifhmu inti soprano. Iwa. U jiena nifhem ftit mhux ħażin fil-mużika u rrid ngħidlek kemm inti brava. U li xorta ma ħallejt il-ħadd ikkistrek fis-sens inti qed bagħti imma fil-verità inti xorta ħriġt it-talent tiegħek. Ejja naraw dis-silta x'naħseb in-nies qas ħajjemnu lil dan huwa inti. Naraw din is-silta. Onestament, vera brava, Brava fuq li brava. Nispera li naraw iktar. Minna għandek 25 sena, nispera li hemm xi ħadd li sejtik iċ-ċans wara dan għaliex jiena għalija vokalment inti perfetta, Ġifieri. Thank you. Vuċi inkredibbli bis-serjetà kollha u rrid inkompli nsegwik Ajona. Ajona Sailard. You are amazing. Ħanaddu għall-istorja ta' Tony. Qalbi vera mimlija bħalissa għaliex storja bħal din jent emozjonani ħafna ħafna lix meta nara Ajona li naf kemm tkissret, kemm batiet minn bullying ma nafx għalfejn jiena, ma nistax nifhem ħadd ma ħaqqu, imma ma nistax nifhem onestament. L-istorja ta' Tony. Tony llum għandu 44 sena. Tony, jien inti wkoll kont impressjonajt li inti wkoll issa ilek is-snin għand il-Fondazzjoni Richmond qiegħed f'dar tal-komunità u x'hekk. Inti batejt ħafna u għadek id-diagnosi tiegħek bipolar u xek. Sewa, biex in-nies li ma jafukx
Minn fejn indunajt li hemm xi ħaġa li mhux qed tiffunzjona sew? Ara, għadda żmien kien sew. Kien ittakkat l-musrana, mmorru testijiet, għajxej, kien tabib li ħanibatek għal-psikjatra, nsemmina minna doktorasa, morna, insomma. Dak iż-żmien kont nabbuża mill-kokaina wkoll. U kif il-missiera li jaħfillu għaltlu dandu depressjoni ta' il-pirmni, raqqas alla xej, kif għatlu dik il-pirmni, biss l-arja fit-talieta ħakol peper, ħaxixa minnu il-pirmni. U għamek għala kajos. Mux missieri, it-tajju battajat minjien, saba. U bat, dadi li żmien, ton sintejtin ta' Mejju, mit il-papa. So, xtaqt il-reġija Tella, naf kemm tħobbu kont id-dadi inti. Il-reġija Tella ir-ritratt ta' Tony ma' missieru, nselmulu, naf kemm ħabbejtu inti l-papa u inti kontat li. Ilu 8 snin, emma raħ il-papa u xek. Inti kont ħassejta ħafna din u għat li kemm weġġatek u komplet tafatek l-isfel, komplet titfat l-isfel. Spiega li ftit. Mela, tożin dejtin, jien kont tittirom. Emmut missieri u nispiċu għand Karmel. Kif tafa ċek u t-rumiva. Wassalt id-dar, għaddi ġurnata, jomejn 3 jiem, għat-3 jum. Tħal fi kamra tiegħu u batti l-pilmni bil-bladdoċ u rċtaqt il-mot. Dik tija. Ġuniet, ġeħdek, b'saħħa. Ma la marriċ. Il-ġumata wara, il-ġumata wara, għadġum, kuza ġumma. Kien psikologist, kelli session maħħa, għet il-proprieta mesuċidju. Għajt li s-sara t-rigwa, tamtu. U bat, ġabet il-ħiga, insomma, għadda l-isptar, għal il-tabib, psikjatra, jom ma kienx, insomma, għalli, għandak il-varjero grok, għalli għalli kwarta għatek, tuġibu għalli ċorbu, għalli ħelsuwa, bubu, għalli tal-montar, t-niku naf. U kif tħalt fis-sala, dak iż-żmien il-maw, kif tħalt, jizdiħraw normali, jizdiħraw relax, ħassa. Għax Felix ta' xej, Felix dojja, id-depression jew s-sabtek, jew t-tellak, għalek t-tellak ma ħazin depression, għallu bipolar, għalek titla ħalkom minjak, jek tinżel ħalkollok il-problemi fil-nofs, tkun għat-telaba, dik kollox il-marda. Jien issa li nafak is-snin, l-ewwel darba intervistajtek hekk kont impressjonajtni mod kif tkellimt ħassejtek ħafna. Però issa li snin narak u kif qed tħossok illum? Tajjeb ħafna. U għaliex tajjeb ħafna bejn Tony ta' 8 snin u Tony tal-lum? Mela, il-pontejo kollu li nisma' minn Alla mhux jisabu kellimni, imma naf li kollu jagħtem. Palissa jgħat. Fuq għad jitfa l-Ispirtu Santu fuqi, prezenti, għaw missieri, minn xaraħu fija, imma għad jittin juma. Sewa, l-fidi għenitek ħafna ġifiri koll. U l-Fondazzjoni Richmond? Ifem, l-Fondazzjoni Richmond tawna l-opportunitajiet kollha. Kollha, kien hemm bżonn. Tqassibna flus, kif taħsel għawajjet, kif jissajjar, kif għandek tamela man-nies. Intom meta tgħixu fid-djar u xek. Għażat. Intom mhux toqgħodhom tiċċassaw, intom taħdmu. Ġurnata għali jekk. Jien fis-sitta noħroġ pilmi tat-tajrat, eħla. Ġielu monoloġi skont l-abtit. Fis-seba' neħdu pilmi normali, kulħadd. U għattem min jiru qasam mill-lija. Fit-9 l-10 għamlu l-meeting kweħed żgħir. Kif id-kom sa tal-ġurnata ħappuntamenti hekk. Fl-ofsenar, fil-ofsenar jiklu, kem xaħt fil-ħodu ħajsajjar maġistraf member, tnej fil-ħodu fl-axija residenti jaslu l-platti, zabju ġamaddi għalaj mistrina maħed kollega tijie, u bħat. Mwar ofsenar, nalu duties fit-tlieta, inti kollok il-ħin liberu kollu tijak. Ikolkom x'tamlu, ma ġifri u terfawa l-responsabilta. Eżatt, tamela, mux ma triċ. U importanti din, ma naħsebux. Għajowna, u intu wkoll fl-istess sistema timxu fil-dar fejtejx? Aħna ma tantx essaċ għandna sistema, just
nafu li aħna nridu nagħmlu ċerta affarijiet, nagħmluhom meta ikollna l-aptit. Per eżempju, jiena li nagħmel filgħodu l-ewwel ħaġa li nagħmel noħroġ nintaqa' mal-residenti l-oħrajn għax qegħdin sitta aħna. Mbagħad li nagħmlu niddiskutu naqra filgħodu noqogħdu naraw il-cartoons fuq it-television. Qed jgħinuni fil-fatt nitgħallem naqra l-Italjan bħalissa. Mbagħad matul il-ġurnata jissu ħin biex nagħmlu skont x'nagħmlu aħna. So jiena nispiċċa jew naħdem fuq il-kant, jew nkun qed ngħin pereżempju l-ħabiba tagħmel il-films fuq il-laptop, so ngħinha tiddownloadja l-films biex toqgħod tagħmel dek, ġieli ngħin il-xatti ieħor biex jagħmlu l-lob tal-PlayStation u ngħinha tifhem naqra fil-PlayStation, naqra minn kollox fejn nista' nagħmel, pereżempju riċentament kellna xi problema bil-flushing, noqgħod nirranġa l-flushing tat-toilets ukoll. Skont xi hemm bżonn timpenja ruħek biex inti tkun vera parti minn din fejn nistgħu xorta nżommu l-indipendenza tagħna għax ovvjament ħaġa importanti ħafna li jkollok sense of self, sense of independence u sens ta' f'dan il-każ komunità għax mingħajr il-komunità tispiċċa tiċċassa u ma tagħmel xejn. Ekku. Daniela, stejjer kbar ħafna ta' Tony kon nafa ma ta' għajawna ma l-ewwel każ l-ewwel darba li smajta din l-istorja u impressjonanti. Inti ilek ħafna taħdem fis-settur tas-saħħa mentali. Kemm tħossok b'qalbek mimlija meta tara jiena Tony issa ili nafu snin u alla jbirek baqa' sejr il-qudiem. Għajawna tidher tajba fis-sens ġifier minkejja dik it-tbatija kollha. Kif tħossok inti issa l-lum li inti responsabbli mill-Fondazzjoni Richmond? Jien kif qed tajt inti li 25 sena issa u kull persuna li jiena ħdimt magħha jiena bdejt nkun ġifieri ġo Villa Chelsea key worker jiena stess fil-rehab ta' Richmond kull ma kien jeżisti kienet Villa Chelsea biss. U hemm klijenti għadni niltaqa' magħhom jgħadu fis-servizzi tagħna. U naħseb jiena li l-iktar ħaġa li issa tqawwi li qalbi. U tqawwi li qalbi għax jiena nitgħallem kull jum. Ġifieri jiena bħalissa tgħallimt ħafna minn Tajona u ħafna minn Tony. U nitgħallem ir-reżiljenza tan-nies. Meta bdejt jiena 25 sena ilu l-stigma kienet ħafna kbar milli issa. Ġifieri 25 sena ilu ma kontx toħlom naħseb li konna programm bħal da. Ftit konna nitkellmu fuq is-saħħa mentali u ftit kienu jitkellmu n-nies li batu minn problemi ta' saħħa mentali jew marda mentali u li jiena qiegħda hawnhekk magħhom illum vera nħossni kburija li qiegħda magħhom. U llum kemm għandkom xtaqt inkun naf persuni li huma bħal Ajona u Tony li qegħdin jgħixu f'dal-programm residenzjali. U mbagħad xtaqt insaqsik ukoll servizzi vasti li toffru intom għax naf li għandkom il-kids pereżempju għandkom ħafna. Iva, Ajona u Tony jagħmlu użu minn servizzi differenti. Mela Ajona hija semi-independent, jiġifieri l-istaff jiġi jarawhom darba naħseb kuljum, imma ma jgħixux magħhom u fejn jgħix Tony hemm l-istaff magħhom il-ħin kollu. Jiġifieri Tony jgħix ġo faċilità ħal-qormi ta' l-assisted living ngħidula u Ajona hija semi-independent li hija dar żgħira ma tinduna m'hemmx plakek mad-djar ta' Richmond Foundation ma tindunax li hemm dar fil-komunità. Ġifieri dawk huma l-servizzi ta' community support fejn hemm Ajona hemm xi 150-160 ruħ u hemm tim li jmorru jżurhom f'darhom. Issa ħafna mill-nies xi 70 minnhom jgħixu fis-supportive housing. U fis-supportive housing ġifieri aħna li nagħmlu għandna qisu 30 appartament kważi b'kollox, iktar minn 30 u għandna 15 minnhom mill-Housing Authority, 15 mill-privat. Nieħdu l-kera, aħna ġifieri l-kera nħallsuha il-fundazzjoni, tħallas għall-fundazzjoni u l-klijenti jgħixu fil-post u jkun independent. Ġifieri aħna mmurru narawhom skont il-bżonn. Darba fil-ġimgħa darbtej. U klijenti xi 150. 150? Iva, hemm xi 150 fil-mxerdin ma' Malta kollha. Mbagħad għandkom il-programm Kids ukoll għal tfal li ma jistgħux jgħixu fil-familja naturali tagħhom. U mbagħad għandna wkoll servizzi bħal ta' Tony
Hemm xi 60 klient oħra, ġifieri 60 klient oħrajn. Hemm Villa Chelsea fejn hemmhekk għandek rehabilitation u għandek xi 24 klient, at any one point li jagħmlu użu minnu. U hemmhekk għandek servizz ta' sena, ġifieri daw rehab biex tmur sena u nofs skont kemm ikollok bżonn. Għandna servizz ta' tfal tal-kids fejn għandek tfal li għandhom bejn 7 snin u 13 sena fejn jiexu magħna 3 snin. U mbagħad għandek il-Dar Teresa wkoll fejn issa l-iktar servizz ġdid li għandna fejn għandna l-ommijiet ma' tfal. Għandek l-ommijiet jiexu ma' tfal u joqogħdu magħna xi 3 snin, 5 snin skont il-bżonn tal-persuna. U kemm għandkom bħalissa ommijiet ma' tfal? Għandna xi 3. 3 ommijiet bit-tfal tagħhom hemmhekk? Iva. U xi tkun ir-raġuni li jkunu ġew għandkom? Ir-raġuni tkun li l-om ikollha problema ta' saħħa mentali jew għaddejja minn perjodu fejn għandha bżonn l-għajnuna u il-punt huwa li t-tfal jibqgħu mal-om dejjem. Jiġifieri għax aħna ġieli naraw fis-servizzi ta' tfal it-tfal u fis-servizzi tal-adulti l-om huma biex taħdmu magħhom flimkien. Għal il-familja, il-nukleo tal-familja, l-om tibqa' ma' tfal. U jkun hemm xi ħadd il-ħin kollu magħhom f'dal każ? Bħalissa le, jkun hemm xi ħadd kuljum, imma bħalissa le, il-programm mhux qed jimxi hekk bħalissa. U kif qed jimxi? Qed jimxi jkun hemm l-istaff magħhom jagħmlu care plan għall-familja, ġifieri sewa t-tfal u sewa l-om. U l-om tkun indipendenti, ġifieri l-om tista' tieħu ħsieb it-tfal, ġifieri Imma aħna ngħinu fil-parenting skills, ngħinu biex insibulhom xogħol. Intuhom saqf fuq rashom ukoll, għax ġieli jkun hemm nisa li huma homeless u għandhom bżonn fejn jgħixu mat-tfal tagħhom. Ġifieri dak bħalissa l-iskop, għadna niskopru, għadna naraw x'hemm bżonn f'dan is-servizz. Proset Daniela, ħanħalli fidejk illum l-aħħar darba ħallejt fidej Tony, messaġġ vera qasir kif wasalna fit-tmiem il-programm għal dawk li bħalek qegħdin isofru bħalek jew minn bullying jew minn kull tip ta' uġieħ biex jagħmlu kuraġġ. Tkun għaddej minn xiex tkun għaddej, dejjem hemm xi ħadd. Jew ikun ħabiba, jew ikun familja, xi ħadd, dejjem hemm xi ħadd li qiegħed hemmhekk għalik u li jista' jkun is-support system tiegħek. Taqtax qalbek għax hekk iridu n-nies, so taqtax qalbek għamlu il-kuraġġ u dejjem fitxu l-għajnuna fejn jista' jkun. Proset Ajona Sailard, grazzi Daniela Kalli-Abitar, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, il-Tony Abdilla, nirringrazzjak mill-ġdid li rġajt ġejt magħna. Dan kien Kuxjenza, Fondazzjoni Richmond għandha ħafna servizzi, sarawhom fuq il-website tagħhom u anke għandhom Facebook biex forsi titolbu xi informazzjoni. Grazzi l Marko Spiteri, direttur, u kif ukoll dawk kollha qegħdin miegħi bħala staff fil-Kamra tal-Kontroll u anke dawk li qegħdin miegħi fl-istudio. Segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi li kontu magħna.